Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics bsatas u ħamalli fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh f'x kemm għandkom kollha. You were rolling spoon everywhere. You were rolling before. I miss you. Yes, so kid daqqa mux toġobni spoon, ostja. Ladies and gentlemen, enjoy now. Hey! Episode ieħor beautiful illum għandna guest speċjali, guest li I don't think he needs that much of an introduction. Naħseb jena Ma nista l-ġenerazzjoni tagħna żgur li le. Eżatt, cult legend ikolli ngħid il-fish, guys. Jiena kombinazzjoni għax aħna ma għandha xejn ta' inside information. Aħna nsaqsu hemm xi affarijiet li forsi dejja titkellem fuqhom. Jiena traw guys il-mistoqsija l-fish għal xi nsaqsu ilhom qatt ma smajta affarijiet żiena minn fuqek. Qatt. Like literally is the best guy da bis-serjetà jien nardaħu. Lesta telqet. L-unika persuna li nardaħulu għastjegi kuraġel. Li leġi fil. Għadek marħat, inti jidillek l-ħat il-level tal-fish bro, għastjamen. Għankattatu tijek bla sensorjera. Mela, proset fish. Hello, thank you very much tal-istedina, grazzi tal-li ġejt maħna kif inti sibi, all right? All right. Grazzi lilkom. All good. Ftakartu fija u kol tajjeb. Olli naqra l-fish jek tista spuna xie jedbax. Ħanamlu aktar maħal, Għamlu iktar maħal. Għana ħanibdow malaj fish jek joġba kemma biex nsemmu wahda l-sponsors ta' show. Grazzi l-Sotto Zero tal-li jiġi jiprovdu l-na daw il-kejkijiet fil-free to eat, go ahead u kafejiet. Għanna u kollu l-Impulse Music tal-microphones, il-Rodecaster Pro 2, sant kollu li tisma fudnejkom. L-Online Intimates li t-seta taħt sexy li għedin nibsu palissa ħna u kollu xiktar funky, onlineintimates.com, A to Z tal-laptop u tal-air condition tech stuff. Air conditioner. Air conditioner. Da St. Edward strikes again. Air conditioner. U ringrazzjaw il-Patrick Prince jħor mill-ġodda maħna li The Case Factory, checked out, it's fantastic. Custom made mobile covers tal-Ustja. L-axħar, but definitely not least, għanna l-Matt. Il-raforisaw Matt Dash Photography, sibuħ kull imkien, jekk għandkom zon ritratti għat-tieċ, għal-mamudija, għal-divorzju, li tridu. Jiprovdi kull tip ta' photographic service. Bomba, very good. U fiex, ma rasa ħna nistandu naqavu. All right. Aħna, di vera tajba xfiet, kellimna naqa ma sħabek. Sowa, biex nġibu naqa xanek namna naqa. U ħriġna konklużjoni wahda. Għandek vera bżon tbiddilhom daw in-nies. Għax vera mtek tkin brother ostja. Parsi mill-grupp naturali, il-karattru tagħna, kollha jiġifieri. U li jekk ħaġa aktar impressjonanti, ma nafx hekk nistgħu għandna nistgħu nsemmu naqa' għax kulħadd jisu l-istess vuċi. Sewwa, kulħadd jisu bejjed, grossa tumurier, kull jum filgħodu, vera tal-ostja ġifier. Kulħadd jiskom fiex. Kulħadd mhux bidejk, jekk issa tisimgħuha, kulħadd isu kien jixxerja l-istess aħba. U ħadu l-istess STD ġo Grizmejhom. Mela, għana ċitfakru. Darba ta' 16 sena ħarab mill-isptar bidrib fideħ. U spiċċajna il-tabib ċempel l-missieru li t-sommu jaw ċajdulu tijaw pulizija jfittxuna. U kienet minn il-festa. U propjament spiċċa l-isptar għax dak meta jixrob jismanlu dembu. Demmu jew demmu. U ma jkunx jistajom. U bieċna nomu qabes u eriq. Waqqaf dik il-bicċa, waqqaf. Għax di mistoqsija vera importanti.
jafix. Dix kondizjoni għaddek. Li t-tixrob u tinsatew għax jizħandemmek. Dik iva, dik darbtej għamilta. F'żewġ festi. Waħda kelli xi 13 mhix se jeżbal. U da id-deġidejna minn ġimgħat qabel jiġifieri għal-festa mandra ħansi. Ħara ħaniġi. U domna jiġifieri. Kontu tiddeċiduha hekk. Għadnajle, għamilna sofarell, jiġifieri. Il-karti ma jorbtux, il-karti xej ma tixtieħel il-kolla. U se imma kif ħawweħluhom, u m'għandniex wej oħra. U l-festa ħatibda rridu pejpu da zombet, insomma. Dax il-karti antiki, ġifieri. Il-klutela. Eżatt, għettilhom masking tape minn. Da wassu fil-masking tape kollu. U għetnaj, da zombet daħseb għetnejlek l-effetti għaw. Jibtu l-koll. U bada jaqbad jek aħna u pejpu. Plastik, ġifieri. Għalli se jkun, xi chest x-ray ġi li ħadd xtara naqra. Eżatt. U insomma dil-biċċa tax-xogħol. Kienet pjanata sew u n-nexxiet ġifieri kif kellna f'moħħna. Sirtu ħara ġifieri. L-ammont ta' xorb li bdej nixrob, bdej neħdilhom ifixkun tal-whisky minn idejhom, in-nies, tinibela minn. Glu glu glu, akku fiex qed battaluli. Wasta dak il-persuna li bdej nara fil-festa kważi kollha dortom. U l-festi fej, l-infesti. Dik kienet ta' Stella Maris. Alright, Inti għed minn dak li tmur s-serkara f'kull festa ta' Malta. Ma konċ daqsek, imma peress li aħna dak iż-żmien konna jisna dik il-klikka tal-punks tal-ġenerazzjoni tagħna ta' qabilna sewwa. Kanna dik il-ħaġa li fejn morru rridu nisfnu naqbżu u darba fett lilna kien hemm xi ħadd li imur isegwi il-festa kien isu kif naqbad ngħidlek wieħed minn daw tal-festi. U qal webbilna biex immorru dil-festa. U morna qabel konna mor ta' San Ġiljana, xaħna propja. Int minn dik il-naħat, dak il-naħat ġifieri? Propjament mill-balluta jien. Imma kont inkun għalkemm konna għattinjem, kont inkun ħafna maklika ta' San Ġiljan. U konna morru l-festi ta' San Ġiljan, insomma. Umma di ta' Stella Maris, insomma, morna u biex ma nġebbidix ħafna xi jekk naqbad inġebbidu ma naqaf. Għanna ċansa ma tiġaj l 5 minuti għaddej. Dil-isra tal-masking tape vera fil-festi insomma, l-ammont tal-kaħol, insomma, eccetera, eccetera. Ġejt patata li bdew jgħidu li fiex. Xej, mux ġi xaħat u tefali l-ma fuqi. All right. U fej kont mal-arti ġviri, ħal mejjet fil-festa. Fuq xi għadba ta' xaħat. U f'daqqa waħda ġejt ħażin jisni wajti għal-alla, ġifieri. Li ma naf ġara, insomma, ħadon il-isptar, il-fixjet imut waqqaf festa. Mela. Għaddu jippanikjaw sabek. Dej tajt inti dak naħat ta' slima għek, taf xinqat ma kon naf. Il-lazy corner. Xini di, what is the... Dik il-lazy corner isibuwa. Jena minn dak li nħaw ma trabbejċ emmek essaċ. Femta, dak hemm xi party, hemmhekk hemm xi bar partikolari jintafaw fih hemmhekk. U kienu jintafaw daw in-nies ngħidulhom jiena kif jgħidu ma jħobbux imorru għax-xogħol jintafaw lek hemm forsi għalhekk ma nafx jien forsi. Ma nafx, imma hekk nimmaġina jien għalhekk. Minnhom daf kull raħal issiba, ma ta' tasnima vera iktar famuża. Eżatt, iktar famuża, dammek. Inti kienet jista' dik il-post partikolari ġo taslima fejn jissib il-daw in-nies. Inta fawem relax ma marrax għax-xogħol forsi, you know. Jiena naħad darba, jiena naħad tipo ma tista'. Somma le vera x'naqalaw xi xabbat ta' Kristu. Le.
Ġib xejn. Vera. Aħjar xabek ibbiħolla la drogi. Aħjar, vera. Tiġa kelli naqtalek special party u li sabbejt. Issa, ikonu għet jismawni xieħbib minn dak l-inħawi tal-lejzi kone, xlejzi l-osjejn kont immur nħu skappatura kafe, kollu għaddej biex-xol. Dak il-xol ta' Minti kellek il-lazy corner tijek, fish, il-belt. Kollum kien. Imma għadek tmur il-belt. Le, il-belt inni ma ninsan naqra. Imma ġiri għet xie kultant tinżellem u law, għadet ma għedek. Il-belt inni ma narma biex-xol tal-artiġjanatu għaffajt minn da. Għal-raġuni ħabba mortik tal-Nord, bdejtila. U peset Golden Bay narma bħala hawker minn ċertu ħin. Eżat? Minn ċertu żmien ta' isu għat jibda s-sajf li lem. U bdejt isni narma najt isma ħana meċari ħoraw flok il-belt. Agreed. U bdejna għataxa naqra ħabba biex tasal il-Belġi li għandek sija fil-ħin trafik mill-melliħa sal-belt, sija fil-ħin. La, xint mill-melliħa xabba li baħesin. Il-belt biex tidħol, pes kien kolli ħafna għodda jen biex naħdem dak il-ħin u għek. Jek ma tidħolx bil-karozza, tittimxija mill-Forjana timbotta il-karretta. U għamilta kemm il-darba, ġifieri. Però dejjem kważi, ma nafx kif tiġri. Fiex għandek bżon xi ħaġa sibi. Qed nimbotta di, tlaqna sibi, kważi dejjem. Kważi dejjem. If you're good, you bring good. Fuq din ixtieq insaqsik, ma fiex, ma di wer titmen tmur dak it-tlara minn sħana sajf kanser fil-ġilda minn. Kemm iż-żob tista' taqla minna sinna taħuta minna. Isma, jak ma tkunx taħsilhom taqla, Clever as Imma vera, it's a hassle, it's a tough job, dejjem barra. Taċċajta li qal ħelwa. Għax taqla sinna. Le, kem tista taqla minna, tissinna, jak bieka. Ma taħsin taqla. Le, jak ma Proset, bravo. Raba fimtaġ. ċajta jena dom. Da propja. Jak id-dom ma taħsila, ħad-dom taqla. Eżat, għaxin għetlu kem iż-zobħa taqla. Eżat, jak id-dom ma. It-tartru li kollu. Eżat. Ma ġiri, eżin, wer tiddaw jamlu, tabilom, wer tidda xolja u tamlu għal-ek. Ifimni, kien tista tajt il-full-time job tijaj, dejt self-employed. Obviously you liked the... Pero... Fish. Le ma kien... Għawek ma rġuġ biex nikd. Le, biex arawiċi. Għaxħajn jgħidu l-verita, fish. Biex kellek il-full-time tijek dak u kont teħx, kont taddi. Lima l-legalita konta. Le, bis-serjeta, meta bdejt artiġjanat il-belt, etna qabel terġa ma bdejt, etna l-ek kontijat ma fitx, jisni ħuta talat minn baħaw, minn għaw, minn xemxija, fit-triq, għafġita karozza. U dik. U għahjar minnek xorta. Le, u dak iżmien. Għattit nabda xaħġa, bla xogħol u da, u bdiet taqbiż li naħdem man nies. Għattit nagħmel xi ħaġa. U niftakar kont ma' ħabib tiegħi, għalli morru kellu vetrina sajra bil-ġiżirajjen u affarijiet. Għalli morru l-belt bija u daw, taqalaw xi ħaġa. Ma konniex qed naħdmu jiena u siħbi moħħ. Insomma, għalli Għal-seħbiet l-umma bdaw bissi jew il-belt għanleġ, speċi ta' namlu jomejn imbija u daqseħ, ma' nixxu. Nerġaw niġu bla ġuħal. Għatfultini ċans nintella naqqaffariet jena, niprofa nivvinta, bdejt nisboħ flix ken tal-koka, namilom bil-kuluri. Insomma, bdejt nivvinta namel forum jena, xtrejs, incense holders u da, u tal-lajtna ammont. Għatru s-sanda. Għasanna naqġizirajjen daw li d-dubbajna, tana kaxxa, u jiġi forsi kien hemm jennaf 24 item ġod il-kaxxa. Min hemm komplejna, insomma n-nies qed jieħdu pjeċir bihom, bla bla bla, bdejt inżid naqra. X'in
Bat namel da tribal necklaces. Dak Dak, iż-żmien. hemmhekk kont splodejt. Dak iż-żmien. Il-mikrofon fiex, jek tamlu. Ejwa, għax għad nibża jidħol f'ħalq iġen nagħmelek. Is-swetu kbir. Res, mux problema. Sinti kont id-doq, jew għadek id-doq. Le, imma peress li ndoq nkanta. Kek imdor nżommu għek. Vera. U minn hemm ġifieri splodejt bit-tribal necklaces imbagħad inti. Ejwa, xombat fil-bidu l-Maltin kienu jibsu dak tal-ġenerazzjoni niftakarjien il-lewlu. Inkella xi ġiżirana tad-deb, jew forsi tal-fidda. Xi choker. Inkella kien hawn dak iċ-choker kellu 3 kuluri jaw. Proset, eżatt. Mill-loħxon għall-irqiq. Mamur jew bis-seashell jew coconut shell. Issa, daw il-fejet li t-mort kont tarma l-belt, kienem ħafna iżjed bħalek, ma konx li Ara, meta bdejtin kienem xi 3 fuq il-jewelry, jew 2, u kienem xi nies jagħmlu arti oħra differenti fil-bidu li bdejt, jiġi kont wieħed mill-ewwel 5 forsi li kien hemm femta. Però li nista' ngħidlek biex xogħol il-mażmi bdej nikreja irnexxieli nagħmel suċċess. 100%. Però sfortunatament kien hemm ħafna ira. Kien hemm naqbif u terf. Kien hemm ħafna. Nista' ngħid li kważi ddeċidejt li neqaf mid-dak iż-żmien għal xi raġunijiet oħra li qatt aħjar nieqaf. Niddeċidi mill-li twaqqafni n-natura. Nispiċċa ma xi pjanta kollha ħdura, insomma. Xi bajtra tax-xewk. U mad-Dipartiment tal-Vat kollu skweru xek. Le, kelli vera, dak iż-żmien ximdejt fil-bidunet net. Biżżob tirċevuta. Le, battu mort hemmhekk vera jien. Madonna, xkon qed ngħidu palissa. Fuq il-VAT. Fuq il-lejla, fuq il-hatred u hatred. L-ewwel fuq il-VAT. L-ewwel. Daħan ikklirjaw l-wismu. Fil-bidu di li insilt narma l-belt, l-akrib tax-xogħol u xejn jiena tħammur ħanaqla lila. Eżatt. U għaddiju li rid nagħmel ktib tax-xogħol xejn. Assajkas. U ġi fuq għalli. Min ġi fuq? Daw tal-kodba jew hekk għalli għandek ktib tax-xogħol int. Qedtu ktib tax-xogħol jien. Tal-kodba min, l-aġenda. Daw tal-kodba tax-xogħol għax dak iż-żmien bi ktieb. Eżatt. Għalli għandek ktib tax-xogħol, qed ma naħdem ma' ħadd. Għalli, ma naħdem maħad. Għalli bija tawet bieħ. Għessu għallura, ma diġ bżok tibda Bax tajming ta' King kellu. Laqas Robbi Williams għalli ħaffebek siħbi. Għalli inti għalli titkollok għalli VAT number. Eżatt. Għalli mbatt murta mektib ta' xogħol, għetlu VAT number ġinu. Għazeta jaw, dak iż-żmien. Għalli inti għalli. VAT number ġinu, t-nifsa. Għalli ma kull oġġett li ħad bieħ, għalli tista' tirċivuta. Għalli ktib, għalli bħal da, summa jennaf niktib. Dak kriterju. Xejn, ostja. Għalli da ġos għalli kan tamel, kan biħħejtu insomma. Għalli wid-data u tifferma. Għetlu għarrejt mela, għetlu xed namel. Għalli mur il-VAT department, għalli għamlu ċertifikat. Eżatt, balla ħesir insomma. Ma nafx hekk kien iċlaw ktib, għandek il-VAT, l-ewwel il-numru ta' xogħol. Għad kien hemm dawk l-oħrajn li kienu jħejtjaw miegħek ma kienux jagħtu vattu kont mortu gżaħħom dak. Dak kien li passaj minn hemm. Dak mhux qed jagħti il-VAT. Minn hemmhekk mbagħad tagħmel kollox kif suppost u vera tittoqgħod attent ġifieri. 100%. Kienu fuqna qed ngħidlek kien kollu ġejjin u sejrin. Sharks mela jkunu hemm wara xi bux. Mela. Li ċoppetta minn il-ġafuta tlana boys. Li vera m'għandekx
kif naqbad ngħidlek, għandek periklu tissokra, tajt mhux Hija, ħessil talla. ejjad barra, mhux jgħat, femni, tipo, ma tafx minn hemm ħafna nies u kulħadd fil-verità jagħmel da. Imma kif naqbad ngħidlek, kienet vera li qas tista' tagħmel hemmhekk il-bet sewa. You need a hawker's license, you can't go ahead and do these things like blood. U mbagħad li ġara hemmhekk il-bet sfortunatament vera kont qed nagħmel hit, kont għaddej happy. Edna, kelli għal-modu fidejn kont il-lustrina, tl-ħija ma doffi, ħansib xogħol, tlox, ħattini rasi. Nejlek f'perjodu qasir, u naħdem għazdawn ċpipet, għal-mod nilab bizzibeċ ingollu, neħu pjaċir. Ma kollox ma zzibeċ. Bizzibeċ. U bek, ximdejt użak izzibeċ, nawar ma subajja. Waħda akbar mill-oħra. Kellek ħafna zibeċ ma subajk. Ejwa. Kelli. Għaxek naħseb, Mangergiex. Jenek naħseb. Edna, jekk ikun għadhom kollha għandi ġizirana ta' vera. Xini? Infatti kien waħda għatwila għan-nofs insomma, vera. Pendent, għax vera sa pendent kienet. Kem kienet kbira mela z-zibġa ta' Nejle, għaw, mux bitċajt nejle. Dak zob, vera. Literally zob, vera. Kem kien, Le, mux ħazin. Mux ħazin zob, mux ħazin. Għaxin il-marek wara xaw nejd il-lavos. Le, mux ħazin. Għaddi zob bizzajri, nu tejd li. Mux ħazin. Mux ħazin, l-lob spiċċa differenti, il-lob, vera. Spiċċa Futbol. Għale, għax flok beda jdawar jieġbet, toin. Issa katapult, vera. Għax aħna, t-kellmu fuq uż-zibeċ. Il-sabek u kol kellimnijom. U ma qalulna. I can pretty much quote ġifiri li jintom tħobbu tmorru post imwarra palikom. Issa, għallu ġalfej. U għalek għan saqsu lilek. Issa dan hemm ġiex raġunijiet għalat mur post imwarra. Jow biex tiħunejka, jow biex tiħu skos drogi. Memx raġuni oħra. Jek tejdit morru tajdu l-posta ta' Rosario u għek nejdlek għada. Le, dawk it-nej, all right. Ma titissa toħra maħħom. U tissa sewda. Titissa toħra maħħom biex ma jara naħat nitkerħu. Allora, noqdu l-bot minn-nies għax jgħidu għamu zombies. Tajba, proset. Ettajta titkera. Il-belt, għax jen konsenejlek xaġa ximdejt s-semm il-belt u għek. Jien niftakar, jien għandi 36. Jiena il-ħaqtek vera kont għad nizar meta kont il-king tal-belt. Għan iftakar meta kont nidħol mommi dejjem istiknet taqbadni minn idi. Iftakara PJ. Taqbadni minn idi. Ejja l-għu dak ix-xitan. Vera biex. Kien you were one of the first naħseb bħala tattoos, fluċuħ u daw l-affarijiet u style. Naħseb kien wieħed tal-ewwel għax jiena niftakar ukoll meta bdejt fix-xena tal-metal kont nara ħafna u kont pala tattoos spikkajt forsi naqra iktar għax kien hemm fil-perjodu tiegħi kien hemm min għandu tattoos ħafna aktar minni fir-realtà. Fil-wiċċ imma forsi kont tara jenna f'dak iż-żmien jew xi ħadd għadu joħroġ mill-ħabs ikollhom ġieli simbolu hawnhekk. Imma ma niftakarx li kien ħadd ieħor fil-wiċċ li forsi kien hemm xatt fil-perjodu tiegħi kellu ġo rasu. Imma naħseb ġolwiċ naħseb kont l-ewwel wieħed Malta. Jiena naħseb. Agreed. Meta miltom. Però ġo rasi ngħidlek ma nafx konna xi 3-4 bit-tatus ġo rasna ma nafx minn kien l-ewwel wieħed ġifieri. Meta miltom ta' għajnejk. Fiex. Naħseb jien. Ma nafx, bejt 18-20 ta' naħseb kelli. Ma l-ewel mela. Bejt 18-20 kelli minn is-sejżbal jien xi ħaġa kienet. Għad minn penġejtom kont? Jista' jgħid, tista' tajt jew le? Tista' tajt jew għandek problema. La, qasif ta' kal-aħba. X'pinġew bħalissa. Ta' karafaġġ!
Is-sajjetti. Sajjetti, minn pinġjom. Sibtu pinġa xaħġa fuq di. Għax mal-ħanġa. Leva. Stja fiex. Le, da, minn għalija Toni, Salsettu. Ix-xie. Għax bat kienet ipinġili t-tifel tijaw, Wayne. Niftakru meta kien miet dak, u xieħ, kien... Bobby. Bobby. L-istess wieħed tgħidu l-Bobby għax il-Bobby. Bobby, le. Kienu l-istess minijiet, Bobby u Toni Salsetto dak iż-żmien. L-ewwel tnejn ta' Malta. Eżatt. Jina l-Bobby dejjem niftaħ, Toni qatt ma smajt biha stja. Inti kont għadek qed tgħix id-dar meta mill daw l-affarijiet. Mela. Inkwetajthom il-ġenituri kontra Le, jiena ma tantx, għamilt speċi ta' bużollotti, imma ħafna, imma xi darba imma meta kont iżgħar, ommi dejjem kienet tgħid l-iktar jew l-inqas kif ħanajda. Mill-aħwa kollha inti l-inqas li tajtni Trabil. Inkwi. Minu hu kell ċapo jew inti? Nizzar, Jorgen. Timestamp spoon. Però mbagħad li ġara meta bdiet tinduna li l-Stefan qed isir il-fix, qed isir aktar imqareb. Xorta qed għamel li trid, ara ma jiġix xi pulizija jgħidli weġġa jew għamel jew weġġa xi ħadd. Good value. Bija għamel li trid. Ara ma ssirx dik. Għax ovvjament problemi għalija. Tmurx ħabsu hekk jiġifieri tinsertax. Kollox, pija. Jekk tista, please. Anke Lili taxxi. Anti kemm ma taħxi lix-xebba ħessi. Le, kienet kif naqbad ngħidlek. Tħallini speċi ta' isma' ħajtek u pjaċir anka meta bdejna jdela ma' jiena hekk. Tixxi li xwejja ġen, għal-bada tixxi li ġinsijek. Forta keptimna. Le, ħiriċ, per esempio xatu li jenna fil-ġimma u s-sibt. Dak għal-sit li xrajt, le? Zibbel. Għaxen titqot qatta u eżat kollu punk. Għaddi nixxiju l-għak għal-li. Eżat, ġafka offenditek, ostja. Ettela. Tixxi li xiktar għajja ġent ma. U kienu jitkazaw bil-msilet u. Le, infatti, per esempio, piercings kienet dak ismin moda. Tara xi mara, għanda wahdaw, l-irġiel korra kien ħafna mal-widnej u ġili xi katina. Imma mbagħad il-piercing dali nafu l-lum man nipliet u ma kienitx għadha teżisti Malta. Infatti aħna xi ġitisa komuni di tal-imnieħer. Ridna nivventaw jiena u il-grupp li kont inkun magħhom dak iż-żmien. Ridna nivventaw piercing. Ma nafx minn fejn ġiet hekk ġo moħħna, jien għamilt waħda ġojdi jew. Dat għandna xi 13 sena, xi 13-14. Ma kienx bil-mejk. Imma Siebi John. Le, wieħed minnhom ġodu freħ. Li ħorġa kubtieħ. Jien għamiltaw, di tajba. Jien għamiltaw, issa di għed niftakara sew. Jien għed naħseb li next step ħatejt li pjank inta ġust. Isma di. U tajda jgħat għaxtit li jien. U għamilt nervi għat issa l-oħrajn kolla sabu post oriġinali fejpi. Maċikku. Maċikku. U bdejni profan daħħal il-piercing għek. Inti! Efimni. Mux madi, mal-cover. Xorta ħazin. Efimni. Mal-cover. Għax mal-cover all right. Mal-cover. Ole, xorta. Imma. Mal-ġarretta ma taħti. Eżat. Ma sajġ namela. Zgull li ma tistax. Sibt, mort nsib musmar naqra rqiq. Martel. Mux minn negad najlek. U dak iż-żmien kont ivvintaj tamara bil-breaks jien. Per esempio, dak iż-żmien il-monitor Commodore daqshekk. Allora il-ħajt kellu jersaq iktar lawa bal-monitor. Dak iż-żmien. U tfinnajlek kelli di l-amara bil-breaks.
U kont zbaħta sewda jek dil-amara bil-breaks, insomma. U tfajt bil-Malti il-cover. Sewa, tfajt fuq il-breaks. 1, 2, 3. U smajt ġara li għed t-subajja ma t-insamba. Un bat nżil dila ekk. Ma! Għamilt mislu! Jemmin, tala zobbot. U għamilta. U infection ta' Ġesu Kristu. Le, imma mbagħad fuq kelli n-naħija ġat-tissa. Kelli karozza parkjata dim il-garaġ il-biraħ kelli n-naħija. Għat-tissa jew bil-misluta jew pjaċir bil-imiċ. Għati għanka leqpa bil-ġuħ. Għandu għazza. Għandek raġun, ma stajċ. Ma stajċ. Ma le tal-bliħa, jirma. Werriċni, ma konċna. Għanna section il-mek sektlu dinna xwilu għax nasab il-fix naqagudda li għad. Għalla-abbatini dillu. Jena mort U għem oħra di fuqa, fuq l-istess waħda. Dak il-periodu, izmin ta' Tony u tal-Bobby, jienu l-Gler konna n-applikaw biex nifħu tatu. Jien ma konċ naf li l-Gler u koll et juhu kors u da, insomma. U dak iż-żmien kont lajt Ġermanja, ħadd kors ta' tattoos, insomma jien ġiżilt Malta biċ-ċertifikat għax dak iż-żmien jekk ma jkollokx ċertifikat. Għadni nkissirha meta kont żgħir lajt kopi fuq għadi. Ċertifikat. Meta kont żgħir lajt kopi, qed tilha ċertifikat. Għalt li għajda sew, qed tilha ċertifikat. ċertifikat, għalt li. ċertifikat. Xkem, jgħat ħazin. Għaxan kan tajba għawa ċertifikat. Inta għadek ġej minn xi festa jew fiex. Issa mux ħanajda sew. Xorta mux ħanajda sew. ċertifikat. ċertifikat. Il-fix. U pers jibda jgħajda ħazin, għalt li għamil għal-200 darba. Ella. U xorta ħarġit li jek, issa notajta. Ma tantx ħadd medru biċċa tax-xogħol. Issa ngħidilek issa di. Mela, trid, mela. U insomma, meta bdejt tesperimenta bit-pinġija. Bit-pinġija, eżatt, kont mort insomma għand ħabib ieħor biex forsi nitallemna iktar minn fuq u jgħinni naqra u għati pinġi fuq insomma u da. U batet l-ostja nixtieq nagħmel xi ħaġa fuq ċikku jien. Għalli ndawwari. Insomma. Għalli normal, għalli they come and do it even if a woman, you know. Everyone, relax, normal. Għatlu something small tajjen. Għalli what you want. Small kella tiġi vera small. Ma tal-ġej fejta għamel, ġifiri. Litri ma stajx namilaw capital letter, zar. Font 3. Zar kelli namela. U għetlu iktib li xala. Li xala bis. Il-komplement mux ġajja der. La zombi. Iġibri għaddek fuq dikaw, fuq il-fejt lassuf. Ma bata xamil li għana, le, u fuq. Fuq il-ras. Le, fuq il-ġisem, fuq il-xaft. Fuq il-pipe, fuq il-pipe. U daka iqum lek, jow, le, eżin ikollu legit question, ikollok tqajmu, jow jgħamilu lek li għetu ġebbet iskin. Automatikament jisu, kif naqbad naqim, mux Femna, imma blu ġeħ stess, jisu jibda ejja. Juhu pjaċin. Blu ġeħ, jisu kif naqbadna ile. Ma jibbax bebbux u bebbux. Jibda se, jibda joħro. Ajba! Ġibostja! Pero, għandu xala mektub. Unbatetlu għamilli anarki. Użoppu koll. Ħdej xala. Ħdej xala. Ola, pet ma tanċ kien wisa fejt pinġi. Anarki ġabasa dubbina men. Mux pinnek. Kutix pinġej li. Kutix dubbina. Għadat id-der xala ġili it-pinġija jisum jiffejdja. Butler it-trat, fish, please. Pero għawdejt bija,
Dak iż-żmien da kont ikun ma naqas grupp tfajliet hekk tal-età tiegħi u hekk. U fiex kemm għandek tatuż u jibdew jgħoddu nista' noddhom l-akott. Ġieli jgħidu li huma għandek xi ħarem ngħidu l vera? Ħanara, tmur tgħid il-ħabiba dak u kollha jġebdu darba minnhom mhux bil-lejl. Rajta ġatin! Nirringrazzja l daw in-nisa qed ngħidlek twal. Aktarx xala ħajkolli nżid xi ħaġa oħra, id-defertu. It's a good conversation starter, vera. It's a very good icebreaker. Mela. Le, ma mor tajjeb, vera. U dan ċert li ħafna nies ukoll apparti li saqsaw kantek x'tatu ma soppo, għax it's a very natural question to ask. Ġieli saqsaw ċert, il-fix mi fejn ġiet. Ejwa, ħafna. Vera kurjuż. Ħafna. Mhux għax fish goldfish għandha memorja ta' 3 sekondi. Eżatt, qed tipprova li għandek it-tiegħu. Le, u mhux ħabba fek. Le, dik darba l-missieri għallu ħafna ħbib. U dejna dew ma nafx jien naf. U darba jgħat relax ma missieri hekk qed ngħidu kelma missieri kien kollu ngħid ukoll. Kien isu ħabib tiegħi fl-istess ħin, mhux niċċajtaw u dan pep joint ħdejh, mhux ma kienx fehmni. Però darba minnhom x'kont tgħidli fakkarni. Jekk il-fejġit il-fish. All right. Noddu darba mill-għadiet, Dak ma jkun il-trailer tal-programm. Xkonta tgħidli. Mela il-fejġit il-fish. Tajba, toħroġa bil-beach, konta tgħidli. Eżatt, it-tejli. Fuq il-fish, fejġit il-fish. U insomma, saqsejtu l-missieri, qed l-osma. Għax il-missieri fish kont ngħidu jien ukoll. Jien ngħidu fish u jgħidli Steve, għax hu l-fish propja. Jiġifieri ġejja mingħand missieri l-fish. Qed għax xejn għala wilek di tal-fish. Għalli xejn ta' barra minn hawn, ta'. Għalli kont ma sibi, għalli kont għadni żgħir żagħżugħ. Għalli morna ħdej il-baħar. Sraqna bank. Għamilna hold up. Għax il-fish. Muxej, ta' muxej speċjali. U da għalli morna ħdej il-baħar insomma. Għalli jinqabżit li għalli qastara mara. Għalli taddi mara kull nofsija. U l-sihbu għallu għamma uġim kien jgħor men missieri. Għallu Tħalli fidejna dawar. Kull dawa li tamen nibipjawa, they won't come out. All right. Skużawni. Skużawni, għara di. La, ċeċi skużani. Għax ekonomin juhu gamblu. U insomma, għalli u l-sihbi għatlu għamma ximkien jħorru da għallu għala fiex. Sorry, ma għallux fiex, kien għadu mux il-fiex. Għallu għala Frank. Għallu biex tara mara ma duffi, għallu kun nofsija. Għalla, ma ximkien jħor dak, għallu nafpost, għallu naqra ħjar. U għaddit nofsija, 3 kwarti, sija. Għallu rajna mara kun nofsija, għallu 3 sija taqqas għaddit mara. U għabez da siħibu. Ħuta għallu ent ħuta. U baqatlu ek tal-ħuta. Tal-ħuta fiex. Ma li xtiġi ħuta, ħuta speċi ta' Et jiffixjaw. L-astjara jt vera xej speċjali. Xej speċjali. U inti urittu ek. U propja kien il-ħuta. Kont forsi tidħol xi gazim mija u hekk. Inti l-gapi. Ara l-ħuta. Ħuta żgħira. Ċokkolata. ċikkolata jespri. Għanza ma kienux jidawru jenu, ċikkolatu. Sajra. Puta. Ċikkolatu. Zgur ċikkolata. Puta zaħira. Ċikkolatu. Linja? Kiko zgur jek U fiex, serħinna rasna fiex. Min kien jgħidlek. Puta zaħira. ċikkolata. Ma kienx li bes libsat wila bajda u jew sewda bil-kullara u. Emma kollox jistajgu. Talent il-fix, annimali tħobbom? Ija. Ti sekonda di. Vera. Ħaj bossa. Le. Konnet nejdu.
Reġosti. Tal-xiex, tal-xiex. Imbat, sħax imbdejn ikber, jien sħabi li dawru li fix. Mela l-ħuta jien il-fix, unbad daret li l-fix u gol. Estja, tajtu l-missiere. Iġiveri u l-ħuta propja jena. Għax minn taslijem maħt. Misseri kim mill-imsida toqodlu taħuta, għax fil-bahar, konem tal-sajjeda. Tal-sajjeda, ma jena mbat eżat, pers għanna ktar mewċu għek. Bifix. Bix fil-annimali għedna, annimali tħobbom. Nħobbom l-annimali ma. Intrigu kbir. Jena kid deċidejt, jena għandu għammet l-guinea pig, men. Vera? Ejja, noħroċ unsibu stanga. Mux binnejk, l-ek egja, sawa, għammet qalbi, Jena ħobbom imma t-nejdlek. Jena vera sfortunat mal-annimali, jena, per eżempju, riċed, inti kont ġiljatirek tal-asfur. Dak għandi asfur, għattirek fi, jena għandi asfur, għamorin, u dal-ostja morin telalu tumur men fuq ġunħajħ. Daqsiex jek titlalu boċċa. U ħattu għant il-vettu ekku insomma solvejnielu, għataħħielu ġe he's fine. Imma dal-ostja, nejdlek jien erbat jemor jesbitċa f'xarabank men pepħani li ktaf kebaddit bidu. Amorin għant il-vet. Opera li 45 euro strajt nishtri seba ġodda. Għax amorin xi 350. Strajt nishtri seba ġodda. Imma dal-ostja bed ħassartu dal-amorin, għax da vera għadda minn affarijiet gbar, għanejdlek. Da kont ġibt lilu l-ewel. Umbat ġibtlu mara. U daw l-ostja għamru ġifiri u kellhom il-bajt u faqsu l-itnej. Waħda minnom mitet mal-ewel. U liħor bida jikber ostja kett jitlalu il-dar rixek tiġawe u jinkont nifraħ jahnu t-tifelejja Julian honorawħi konna semmejni u konna l-assignment. Ejja honoraw il-sajmin qalbi ejja u niftaħlu l-kanċek u jaqot jaraħu da mbat nidu għassaħana l-uħa ġin kella ntuħriħ jawe. Darba minnu mol banna honoraw il-sajmin u nsibu baffi. Atletu men, atletu xqalu li l-om l-om għaw speċi ta' toqtolom it-tfal. Istja. Meta wara ftit. U darba minnom, mbagħad di l-ostja mara tela da t-tumur ukoll, bħalma tela l riċentament l-asfur tiegħi, tela l-tumur ukoll u operajta wkoll 45 euro oħra lila. Zoq, minn mi tiġifieri sajn. Segalek, għaxina dan huwa prequel il-qed u fejjaqta u reġa' telala dal-ostja tumur, u mbagħad il-vet qal li jisma' li dak issa ma nistax nerġgħu noperawha. U di l-ostek nettoqgħod naqru dat-tumur u darba minnhom inqum men insib splużjoni ta' dem mal-ħajtek wara l-gaġġa. Lila mejta u lilu mimli dem minn fuq l-sisfel ir-raġel mimli dem. Alla isum bħal dawk li joħorġu fil-gwerra. Allahu akbar! Allah! Xuċu Gaza, eżatt! Simon! Alla dmija bija u men! Jaħassa daw l-annimali. Jaħassa. Umbad, ġifiri, bititlu l-mara ġri dara l-alla kollu, tala-lu tumuru ostja. Għala minn xiexad dan għata sfuru. Kbiru, tortura kbira. Ejja, ħafna safar. U la safar, jina missiri għandu ħafna safar. U ma jisom jazlu li muma il-bsaħħitom, ġifiri, jekk ikollhom per eżempju 5 friħ, jgħidu la zobbi minnu da, jabduħi għadbuħ l-isfel. Tag life, big time. Jina naħseb li mista nibdaw daħlu għamal ta' din. Kikulli l-ekremewk, brother. L-ekremewk mennu. Misna tkun tajba, xinti jek tajt, u milux rajt wieħed tipo, jiprofa jiġustifika rajt bara, da tkellem ma xaħat, vegetarian da, extremist ġifiri, ta' whatever, they have his own views. U dija da t-prova. Shitty fucking views. U hija, whatever. Imma dija da t-prova t-ġustifika tipo imma l-jun naturali u daka jikol
annimali oħra, ġifieri ma stax tgħid li ma tridx sħara fuq l-annimali għax l-jun jikoll l-annimali. Mhux argument. Imma li la mażzopp, eżatt, l-jun ikoll biex jgħid ħelaw imur ixhom it-toqob ta' srum. Jiena meta tħalt ma xammetlix it-toqba ta' sormi. Kellu raġun, you can't compare like for like, ġifieri vera ħessil. L-argument bazzu l-laħam tikol ostja fiex naqtek, u mhux vegetarian inti u? Kif? Inti mhux vegetarian u? Le. Alright, okay. Għal-vegetarjani għandi da xejn. U anka dik jien nara bla sens, dik jgħidu jien mara tajlek jien vegetarian. Humbat. Owejja. Owejja, vera. Jew vegetarian f'kollox, jew. Jew xej, għażel u kun onesta miegħek. Vera. Mhix ħatikol, tomatu. Imma xorta t-tomat iż-żugu tal-vegetarian. Tal-li kolli kolli. Inti jomodu l-ek tijak ġifiri, jek. Ara, Toothpick. Għamet-tawlet wahda ma tomodux. Normalment toothpick li ktal jintuża, toothpick. Toothpick jużaw. Xini, għandek bil-fors turn-ons u turn-offs man nisa, bil-fors hemm xi tiphom xi ħaġa affarijiet li ħajruk, affarijiet le, x'inhu l-iktar hekk? Li tħajjar li. Turn-on għal-mara. Jiena. Mela. Dil-part tax-xiftej tal-mara. Li ma jinfetaħx? Li ma tparlax. Le, skol kif tibda tpalla. Jak tibda titħol fiktar melodjuż il-kantek. Ikolla li ħata fix jgħid. Alright. Le, imma naħseb fimni l-iktar part importanti fejjem it-tnejn. Faċċata Le ma jkunx miftuħ ħafna, ma jkunx forsi fentni. Sorma fiex għastijek. Ikun voluptuous. Nice pattern, you know. Kolumbjan ma joġbok. Issa ma jfissirx għax li ma joġobx jek jawek. Ma joġobx il-ħatti jħor. Pero, jena emmek li kun id-dizinjat sabiħ, kważi kollox, ta' ġifira, xin naqra nkun Tistudja. Artistic, you know. Nara statwa sabiħa. Unnisa xqalu l-ek xaħġa tipu għalu l-ek ostja fiex zopp għandek, jow xaħġek, jow kemm minn tajjeb f'da, xina jena sissa komplimenti għatma għalajt. Kelli ħafna minn daw. Imma darba minna. Kelli ħafna minn ħappjaċir u ġiet meċi l-kelma ma marruħa. Vox pop. Ġili ġiet l-oħra, ġili ġiet ċikka u tajli ċikka għalt li jint bomba. Eta essa tik il-hand grenade. Għarax jiddirlek. Le, imma tajba. Min jgħid li ma jparlawx, n-nisa jparlaw. Le, imma mbaħt, all right, għawek għet faħru il-dakti għajti, li. Imma bat kien hemm affarijiet li waqqaw ħażinaġeb, ġifieri. Naf darba pereżempju kelli dejt ma' waħda pereżempju u qed tajja d-diw tuħu pjaċir. U bata għal-madof daqqa waħda ħarġet u ħed daqsek mill-kexxu. Lebba. Monstru. Ejja, men, Zom, Eddi mux titnejjak bijjeda. Ġara! Zappettajt fiex kont mela da. Ħarġ monstru minn ġar kexxu. Ġifiri kellu zopp, kellu raġel. Le. Vibrator. Imma kbir. Issa diet tajjat. U baħġa għaddi bux titnek bija kiene. Natu sadam. Għaw minn esiba naqra eħek hossa ġewa l-mara jkolla sextoy u tkun trid tużax. Għax ġifiri m'intix qed tagħti pjaċir biżejjed u bro. Le, tipo di. Imdorrija. Għarawna għawit xmek sostja. Imdorrija tiftaħ tant. Fennix għedna, għallu jens nitħal ġ-Original Road. Iżda la ma trid, taqna għadawn. Tejtaw xġara, ma darba ma kemm xad, għal-isma, għalli dik jista' jkun mhux għax għandek għax tant għandha grazzja miegħek qed teċita ruħha. Vera, tagħmel sens fiex ostja. Pereżempju, femta? U jkun on nitwerċil hawnhekk.
U neqleb għajnejja x'ma neċi taħkix u tajja u twerza. X'in l-iktar ħaġa għax din is-semmejta hekk vera awkward li tinselta ta' xi waħda. U ejja mbagħad inti tkun jagħtek oh, thank you, baby. U jitoħroġ il-monster. Eżatt, toħroġ l-oktel Mela. X'inhi hemm xi ħaġa iktar weird u stramba li. Oraj, ma satix dak il-ħin, tipo. U hija. Ma wara, iktar. Forsi wara li tlaq tajlek kif. Tajlek kif għazzizni. Mulli għax indaħħalli l kollok. What is your weirdest sex experience? Iktar ħaġa stramba li għad jew per eżempju jinna fejn xejt, min xejt, kif xejt. Ejwa. Żgur għandek minnhom. Ġieli da ċajt isek bla matrit, eżatt. Mux għat ma ħob insemmi għax taf. Għaw irġier li ma naqbilx maħħa, għamlu xaħġa ma tfajla u jgħodu jikxfuha, mux sew. Ma tgħidx minni. Imma għaw irġier li jużaw għadik. Li ma naqbilx maħħa, ħassemmi lat. Femta, imma mux mal-persuna. Dik mis. Ejdinna min, mux mi ejdinna xamin tejja. Mela, darba minnom, issa di jek tkun tinsorta tara l-programmu forsi tajt. Il-liba, u terġa jiena. Dik jien kont. U terġa tkun trid terġa tamila. Eżatt, għanlaki sinjura. Issa, jekk just in case kun edha single u titterġa tamila. Issa nizlu. Call me later, 0004444. Kienet fiex, xamil ta' dinna. Mela di. Insortat waħda insomma il-tqajna jena u t-talija u għalt li għax daqqa nsaqsija jien daqqa saqsini għalt li bil-ġuħta Ettela, mux immorru u dak iż-żmien it-toilets tal-coconut il-toilets ta' niġru minn toilet għal-liħu. Kienu maħmuġinu minn elementare. Mela. Imma ma tantx kellek għażla fejn tista' tmur. Yes. Mbagħad mela toilet. Mimlijin xejn, full up, nizdiħlu nuħirġin ġili jkun akwietek tajtajja, jħabba ċaħad ġejja darba mil-tilom ta' f'tan-nisa, tħaf tan-nisa, ma ġiex nisa, insomma, dawk jħabtu, ġejja ħib, dejna mill-lom, ma ħajħale. U bat ħarri xieħriċ, melid kod fiex paħla darba da' il-ċarat. U dak għat jistennew biex jipixxu, u jina. Eżatt, u għamak taqla. U insomma l-oħra kif kienet, ta' qabex konet nejdu. Tal-astja. L-iktar sex experience. U insomma ma sibniex. Il-talija tal-għammu għada l-post partikolari. U insomma, monna mek, għattela naħseb bulijaw. Fej. Dal-post kien fejem il-Millennium Chapel. Qabel hemmhekk kien hemm xi kmamar. Isom abbandonati su Berix qabel ma rranġaw sew. Għattilaw bulin. Tajjeb għalt li għattila bomba jien. U insomma tajja ħanibdew jew. U beda ċek insomma. Għada bdej nismak xkien għadu għajnejja ġol kamra minn ġodlam minn ġoddawla ġodlam ma tibdix femtajnejk xej xinti tħolm bax jibdew jgħodu għed nisma tfex fix u nara kopju ħraħdejna u għahna minn għalina li għedin jenawi insomma u għed nara kopju ħraħdejna għalt li insomma bidleddi Ta' maħx fejħan morru l-lum ta' kullum kien bizi jistja. U tħanna wara t-suntir tal-Millennium Chapel. Fejem tal-assis. U di mara kien, l-oħra mara. La-Fader Hillary u l-oħra mara. Issa dija kattara tiftakara minni, ġifiri. Insomma, għettela u bulli, għettela kowzien. Fejjiexu, emmek ma l-Millennium Chapel hemm fejjiexu u ma l-assisin jawek, forsi dik il-bicċa. Ġotta razzin taħħom. Għettela xtaħseb għawjen. Għaltli, għettela ma uħat naħseb għawjen, għettela mideri su. Kinta fawaw, untfajnem, insomma, bdejna.
Insomma, jena kelli għabtit inxom il-ġobon, insomma. Ta' Hillary. U f'daqqa wahda nismek mat-tieqa. Inħares u nara xi saċerdot jew xi ħaġa. Sorry. Tara saċerdot. Oh, sunata! Bien fejn sart li daw ħirġin in-nies minnaw. U baħet tajli, għalt li dik fej jgħixu ma. Eżatt, tfal jiġru għalaj kostja! U għet ngħidlek hawn dak il-ħin. Imblajt, tadda, għax ma stajniex nifqu nitqu jina. Of course, so heavy, yo. Imma, fistess, sorry, rġajt li pistula lila. Fiex, aħna l-estejna biċċa loba. Għalik, sowa, għax aħna dejjem nagħmlu nipprova nagħmlu tipo section. Tu pjaċir. Għasset niftakar fuq di sorry. Ej, kopli. Xejda, fiex, xejda. Għet jazzib moħi fuq di ta' dan, ikun hemm da s-saċerdota u għet jismaħħa jmur birek. Eżatt. Kiena wixjat. il-fosna. Flok jgħajlek se ta' twildet tarbija ġdida. Vera, tara, dakka miflok positive outthinking, tara, think positive. Le, mux dak il-ħin forsi isna konna San Giuseppe Maria, fimta? Dajna nsibu ximkien. Vera? Le, seta twiled bambin ġesu ieħor. Dabberina! Bil-mowħu kien ikun. Ċert 100% li kieku kien vera. Liħor rokel, liħor bajker. U da bil-mowħu. Paċert 100% li kieku vera d-dafader Hillary Clinton ma kien jgħid xejn tara, ramaw in-nattività hawnhekk. Joħroġ il-punk, jisma' kienem il-punk scene kienet vera kbira Malta, ostja, niftakar fl-antik. Qabenna, il-ġenerazzjoni ta' qabenna, il-punks najdulhom iktar oriġinali. Kienu laħa. Ta' 70s u jintwilit jisu fil-pik tal-punk fl-aqwa tiegħu, 1977. Unbat jisu late 80s il-punk beda jinqeleb naqqa elettroniku, iktar electronic punk, jisu pop, jisu punk pop, baqa d-dejta, ma bat għal-kollox jibda jiġina iktar kommerċjali, radio. Eżatt. Pero jena dejna ħrodzaj, fil-late 89 kon ġan itla diskos kienu għandi 11 sena. U l-ħaq ċitlet punks, waħed minnom il-ħaqt miegħu il-ħaqtu għall-lum tal-axħar bil-daw bdejnu pjaċirija t-dej punk jien. Etlu jina punk u għol ta' Xarek nokli. U dan insomma niftakar għalli ħanaqta xari għalli jena t-nif. Għednu pjaċirija xint għajt ma punk u dat jgħalli jien speċi mux ħaneqpa bl-image ta' punk għalli xorta neqpa punk minn ġewwa da. Għalli ma u jisni Nfxil. Għalla ġatnuħu pjaċir għajt ma tal-bniedem. Pero mbagħad konna f'xi tliet oħra mill-antiki li baqgħu Erik il-punk, Rej il-Bahri, insomma, forsi ninsa xi ħadd ieħor. Kont iddoq magħhom le, inti kont iddoq ma' xi ħafna minnhom, kont ma' BNI le? BNI. Eżatt. Tipo, dawk il-punks li niftakar jiena mill-antiki. Mbagħad bdejna jisu naqqas biex tara punk barra. Vera rari, Malta, tittara l-Erik, jew tittara l-Bahri, jew tittara. Daw il-classics. Vera. U niftakar dak kien hemm ħabib tagħna kien iħobb il-glam u kien iħobb il-punk ukoll. Kien jisu punk glam u hekk tipo l-istil tiegħu. U darba jena u ħabib tijaj, insomma, nil-attikaw, nitċajtaw bejnietna u jħobb il-band tijaw, jħobb il-band, u jisna pika, u ġeda għalli nażem ma kon grupp jena. Tafanna kazetta Sex Pistols. Mustja. U daqsek, naqbżu jena u li horrona punks, daqsek. Morna għattajna l-ħwejjeġ, daqsek, sinna punks. Sex Pistols kienu kbar. U bdajna ndoq u aħna ta' 11 sena. Jena u da l-istess persuna, 11 sena jena u xie tliet oħra id-deġdejna ħajkonna grupp biex indoqqu, daqsek.
ma nafux indoqqu għandna grupp. U baqa ġomoħna, insomma, sa xi 13 sena għaddiet nagħmel drums jiena bil-bottiet ta' żeba u kummidi u naqla l-ewwel par stikek ta' 13 sena ta' vera, stikek ta' vera, ta' pars il-manager tagħna xat li stikek. Beda jħossni dramer issandi l-istikek. Nistammur insabbat fuq is-siġijiet tommi. Untijom, ħatqattaħħom li ommi. Issi, għattat nitrenja ma, għallini. U niftakar insomma, unbat bdejn naħdem u l-ewwel paka li qbad mor nixxi drums ta' vera. Drums vera. U dal-ostja drums kien antik, kollu glitters u bdew jajruni xizzab. Għaxint punk u suppost ħar. Le, għallu jidak xġibt, għet nifraħ jien, u ġabuni ħazin ġeb. Jien għet nifraħ ġejbe. Jisu tal-gejs, kollu glitters dew jamlu li daw jaqbdu mijaj. Etta. Mux għandi xieġiviri kontra gejs. Ma dak il-żmien. Kienet issa, tifem. Kienet ġoħalna, jek tipo, anka għanna vizzjonajdu tkun pufta jek ma tamilx. Vera? Eda. Xkotet najt? Ta' drums insomma, ġabu ħażin. Imma ta' qabila, x'kienet ta'? Kont ħażin għax kellek glitter drums. Imma ta' qabila. Jien ma nafx jiena nsassik xi ħaġa u taqbad parla u tven u tmur tenġin ta' rasek u ġast qogħdu hawn nħalluk tajt x'kienet ta' qabila. Issa li tfix. Li ġabitna drums. Il-punks. Li mbagħad kellek dak grupp. Tal-punks. Li umbat jisna spiċċajna apparti d-da u għek sirna ktar ħbieb u bdiet jisa tikber naqra. Eżatt. Kien hemm xi 4 gruppi jdoqqu punk u kellhom naqa' followers tagħhom. U niftakar l-aħħar ta' 94 konna ġejna forsi kien it-tielet gig tagħna wara 4 xhur li konna naf flimkien wara 4 xhur. Ġejna mistednin Rock Cafe konna. Dak iż-żmien biex doqrok kafe. Aħna għadna nibdew kull minna 4 xhur flimkien, stiddinna l-manager. Tgħid wow tal-blieħu aħna ndoqrok kafe. Għadna tfal 16 sena hekk. Eżatt. U żamna niftakar Max biex nagħlqu aħna ix-show. Issa dak kienu qed jiġbru flus biex fondi għal-live bus mir-Rock Cafe. U niftakar żanna xinna nżommu n-nisem għax aħna l-aħħar bent u n-nies it-tarax ta' Rock Cafe għandi l-video jaqbżu minn fuq xorxin biex jitlu. Kulħadd ħara eżatt mela kif. Jiġi Max għalli qatt mara nies da' skemra issa Rock Cafe. Għalli qatt. Il-live venue, live gigs fl-antik. Imma il-buzz li qam u dak il-ħin stess għalinna intom tħaltu f'live bus ukoll. Kontu Minn dakinhar li daqajna Rock Cafe tant tajni ħbaż li stidilna biex nkunu fuq il-live bus ukoll. Ma dawk 22 band kollha għandhom isem u hekk Malta. Tibdew intom U daqajna live bus kienet l-ewwel esperjenza tagħna tindoqqu fuq stage kbir hekk quddiem dawk in-nies kollha. U nnexxinna nqajmu moshpit filli kulħadd mal-artem. Għasifla biex xemx u hekk. U għajmu mux bietet najlek fuq il-fosos il-Furjana. Kulħadd zibel bżobbu barra. Mux bit. Da konna ħadna speċi ta' naqat awards zari, fuq per esempio il-kantant il-aħjar frontman. U aħna konna xi ħaġa l-iktar band attractive ta' femta. Xi ħaġa kienet ma niftakarx eżatt forsi. U da Kom award ukoll ta' minn għandu l-iktar memorja. Il-kantant għallu Kenna għandu raġuni. Għara, reġġan eza. Ta' fil-vera nsejk. Xaħġa tal-BNI, mux BNI, tal-Fade Open ta' narki. Illum għanatu l-award ta' minnu l-iktar persuna straight fostna l-kolla wek. Il-soundman jek joġbok jalaw, please. Awards. Vera, għandek
titfixkel fix, m'għandix idea. Issa ftakart. Ija, tal-award. Għax, dik konna namlu diska kafer sawa, ta' Rage Against the Machine, għaw. Xisima di għaw, għattitu, għattittaw di għaw. Xisima di, u di xin jgħidek il-bicċa, il-kantant flok għattitu, għattittaw di xaħġa jgħid, naqbadulla paċċaċċu. U niskolla naqbadulla paċċaċċu. U speċi ta' għallu kiku, għallu ġi ġurnalist, insomma, għallu kiku kienaw xiras kbira, għallu kont titkellem speċi ta' il-mod kif ġejta la zobbok fuq l-stage tipo, għallu kiku kienaw ras kbira, għallu kont niġik tara la zobbi mill-li kont fuq l-stage. Ġurnalizmu ta' inti, għal kull ġurnalist li għak kif sabbejna fl-episod li misle. Kolla, le. Mela, tal-inti kontu bravi. Sowa, il-baħtu awards, mortu tajja. U mux awards ma tawna xej, ta' Pitba tipo. ħana labu loba. U zajt il-kelma awards. ħana labu loba, ħana biex naraw jekk inġvera bravu jew le. U din il-loba. Tunix għari għaxina. Le, stampi. Biex naqra l-kelma jispiċċa l-program, tibdew t-nejoħra. Le, stampi, fiex, stampi. Mela, li ħanamlu fiex, dini jisima. Fishing? Dana semmejnija Let's Go Fishing. Let's Go Fishing di, fiex nsemmu. Da ħanurik l-istampa u inti trid. Tqabbila ma kelma, ġrinti jekk tara xettara qoddimek bħalissa. Balla batteries. Eżatt, ġifieri di jiena ħantik eżempju, waħda ħafifa. Batteries? Not included. Ma Madonna tiċan sostja fiex. Stampa li miss. Not allowed. Le, not u Inclusion. Għandek Allora di, batteries. Għaxin għandek inclusion għaxu, ma għejzu għiridu ninkludu għom fil-soċieta. Allura, jom u kol, testa. Erġabu l-lura, smu. Għara, anka dik il-daċxej ta' ċikolata. Dik il-ġibda, they're including each other's saliva with each other. Dik ċikolata, dik ġewa ta' ċikolata, jisallibba biex nkun onest. Insomma. So, għalib nej, so batteries not included. Ħantu koħra, jnejja. ħanamlu oħra. Dan għandek persuna għek li għet ma jiflax fis-sodda. Bil-Inglis tiġi he is? Jow inkella il-fazum. Bil-Malti ġarra. Il-ġarra. Ta' zobbi. Le, dik meta tkun ħagġiba. ġarra. Le, meta tkun Atra tinta l-ġarra. Kważi, mora. Il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar il-gżer. Mela minna il-ġarra ġejja u sejra ġdidja mara sejra x-xogħol. Fl-axħar tinkiser, allura il-ġarra ġejja u sejra. Tajba. Għara, faqlu għara. Dak xinu, fiex? Kont tal-ilma tad-dawl. Eżatt, allura u għak. Kont. Dak xjedulu. Bil-Malti. Madonna. U għaw il-tila. Le, ma dak mux waiter as-saċ. Servant, allora jieġi. Għaddej, fiex għanajd. Għaddej. Kont għaddej? Dik xjedula fiex bl-Inglis, taf, dik jedula trapan. Bl-Inglis nadula drill. Kont għaddej nidrilja? Le, bl-Inglis nadula drill bit. Eżatt. Kont għaddej bit? Ok? Bitrak. All right. Lake. Kont għaddej bitrak lake. Le, kont għaddej bitrak Bitrak. Irfistu? Irfistu u għaffiċtu. Le. Mela, ħalluru l-ek kolla flimkien. Kont għaddej bitrak irfistu? Dak il-liba? Għaddu għara, teħora. Ejja. Dak xet jgħamil fiex.
Dak xinu? Dak huwa Polish. Polish. Għala bil-Malti. Sibtu alkohol li titfaw isa pasta. Le. Isa sponge. Dak ħajpolish il-karozza. Isu sponge u għet jitfa Xi krema. Xi krema fuq. Eżatt, ma le, ma dak ħajpolish il-karozza. Jiġifieri, bil-Malti nippolixjaw flimkien xnejdula. Nippolixjaw. Le, biex. Nippolixjaw Bil-Malti. Nillustrawa. Dik sik jiġi Nillustraw sik. U dik xinu? Bola vostra jew kolonna. Kolonna. Undaħlu! Le. Nillustraw il-kolonna. Nillustraw il-kolonna. Issa tista' tmur għall-aħħar waħda ta'. Mamlu, mela, kollha. Bruce Lee. Bruce Lee, it-tini jisem tiegħu x'inhu? Li? Dik x'inhi? Na? Naġa. Ma x'kuluri? Sewda. Ta' tfal ta' Baba Black Sheep. Mela Bruce Lee l-aħħar ta' ismu. Libba? Għasi ma nafix di. Libba, il-lastek jem jgħat ħazin fiex. Mela, li u ba fl-imkien jamlu libba. Libba? Simon! Jaħas. Lebba Simon! Ma għajti xeja din għaliflek! Daw jena preparajtom. Għanu l-kredit jien preparajtom daw. Illa kif, dan ovvjament, lebda disrispet lej Simon ma ġasta xem dak. Ġamela l-ura. Ġasta xem. Simon, Bruce Lee, għabbizilix, men. Ġamil flega. Vera. Għallu l-axħar wahda. Di, dak xinu? Fox dak. Fox, bil-Malti jieġi Fox. Di. Naf li meġi. Fox Il? Molta today. Tal-li ktibtu dak il-liba opinju kontrina u fux kemm għandkom. So għatamlu tiktbu guys, we don't mean anything to differentawx li belli u Għablu l-zob tridu. Can close with this game għax tkellimna ħafna. Aħna soltu namlu inqas minn sija, ġifiri inti diġa jgħat over and above. All right. Ġifiri, it's a good U manna amount. xejx naqta, ċaġa zaħira. ċaġa zaħira, ma vera, mem xejx naqta, kollox furon. Sa' kem jiġi għada jgħidilna, isma, fat kallimna naqafu drogi semmijiex. Kollox. Issemmu għom xej. Please jisemmuħx, għaxina niskandalizza ruħi b'ħafna affarijiet. Le. Għax, l-affarijiet ma kif inhumaw. Kif dejna tkellma barra tat-tatus u għabel konna Skandalizzaw. Eżatt, xin naraw xal bit-tatus. Illum ġitisa iktar mill-li kienu forsi dak in-nies li kellhom forsi jinnaf għal xi raġuni iktar ikollhom it-tatu. Tgħid li vera, t-tatu mhux kulħadd melem min jista' ma jistax, ma teżistix vera. L-istess ħaġa ta' drogi u joint u kummedi. Qabel kien jisu kollox naqr iktar, illum saret naqr iktar. Open li qed jindunaw illi fl-aħħar mill-aħħar daw. Jafu ma jafux, xorta ħassir minnu. Allora, illum naħseb jien ir-riżultati li qed ikollhom speċi ta' mill-affarijiet innifisom, irridu jaċċettaw ċertu affarijiet li. It is what it is, so it's life. Mhux hekk, U aħna kif konna għedna qabel ma bdejna nirrikordjaw inti tħalt. U għedt li tipo u tkellimna li fissajna ħafna fuq l-edukazzjoni, ma ċertu affarijiet ma rridux nitalmu minna. U aħna inkompli nistħar li aħna vera comedy podcast u nitċajtaw u nitnejku, pero one of the main reasons li bdejnija di huwa biex jisu nedukaw in-nies fiex jena ta' acceptance u anki tnaqqas l-ammont ta' tabu, għax dana mux tabu, din il-ħagġa. U ma kif għalinna sawa PJ għaw tella biex u fakkana li it's people like you, ġifiri xin nżalek il-kappell tal-li inti
f'dak iż-żmien fej kienu jiġġudikaw da shit, ħafna iktar heavy milli jiġġudikaw. Issa, inti kellek il-bajt tkun tkun inti, u tagħmel dak li trid, and you got the tabooness became more normal thanks to people like you. X'kieku tutto rispetto lejhom tibqa' tipo biex niftehmu bħal African countries where this shit is never seen, forget it. Fimt il-punt eżatt inti, eżatt. Ma ħajjikbru vera proset. Eżatt. Ma nafx għala, nis jitkazaw, nifhem għala, tax, it's very fundamental shit, ma għal-oppost, nishtiqu noħorġu dal-affarijiet nisu. Proset li l-ek vera fiex. Vera, issa sinna jisna tal-pastizzi, u ekk, ġifiri. Big time, issa oltre, issa folja. Tara, darbet nisbegaħħal wahda beba tijaj. Tala naf li kullħat għandu dritt jagħmilha, ħadd ma jista' jgħid isma' inti ma tistax tagħmel tatu. Kulħadd għandu dritt u nemmen li mhux bil-fors għax titkun punk jew forsi dak iż-żmien kienet il-kriminali jagħmlu tatu. Fimta? Jew forsi għax punk jew għandek image. Imma mbagħad illum ma nafx għala sfortunatament ġieli fajnejja hemm nies li ngħid illallu kemm tixraqlu da. X'biċċa tatu għandu, nara xi mara il-bala. Ġiel tara Marta li għamlet naqa' forsi żejjed dik għal-ġisimha. Le, ma qed ngħidlek kif naħseb jiena ma ngħidx ma jmisshom x'għamlu, kif qed narhom jiena l-aspett artistiku ħanajdu hekk. Yes, eżatt. U mbagħad ġieli nara xi ħadd. Ngħid Mux dal-bnidem mux tat-tatuż. Kemmet nara falza fuq. Per eżempju ħal. Ma nafxala ta' ġivir niddaq najd, amma il-verità. Technician tagħna l-spooner dak. Timmaġina għandu daru. Skont, forsi xi biċċa żgħira hekk, rajt fuq ma mbagħad. Jew ma żobbu imma mbagħad jekk taraħ pereżempju taraħ naqra strampli l għax tajda forsi l-image tiegħu naqra iktar normali mill-image tagħna. Normali. Iktar tal-knisja. Għax aħna iktar ta' barra mid-dinja. We are the... Le, ma tattoos became a fashion trend. Darba din nixtieq insemmija, la ġejna li nixtieq insemmija. Darba għamlu l-intervista nsejx kienet dik ta' Malta. Today? Le. Malta yesterday daw. Kienu għamlu fuq il-Facebook, kienet marritilhom tajba, ma nafx għadhom x'għaddejjin. U insomma darba stidnuni biex nagħmel intervista magħhom. U għarajt. U taf li sfortunatament ġili kunu ġiġ ġurnalisti ma jtukx saqsik xi ħaġa dak. U qed tirrispondi l-dak f'daqqa waħda biżek il-ġurnalist li ieħor li jisek tinsa. U inti trid wis. Le, apparti dik. Imma da wasanna fil-punt qed nitkellmu dwar it-tatus insomma wkoll. U inħobb ngħid il-skabi biex ngħidilhom bħala ċajta. Ngħidilhom jiddispjaċi nistħi ngħidilhom pereżempju llum jgħidu li għala. Ngħidu nistħin oħdejda, pereżempju daqqas kellu tatu waħda. Nistħi fis-sens bħala ċajta. U noqgħod ħdeħ għax jien m'għandix ħdeħ tipo nistħi minnu. Tipo imma f'dak il-mod. Universe imma darba qed nipprova nispjegalu di. Qed llum nistħi jiena u kont ġej eżatt qed nipprova nfehmha kif qed ifhemha lilkom. Nistħi tipo ċajta x'jien m'għandix ħdeħ. Isni jiena kif naqbad ngħidlek mort Erwin u dajja biħwejjeċ. Eżatt, mux tipo, tifhem. U għazax għadna jlu nistħi, għabis li xaħġa liħor. U di dal-sadattat ma tajċ kasa, bil-bicċa. U daw insomma spiċċa il-program u da għalu li, għaxa issa għalu li ħabba il-di tal-bniedem dritti għalli t-tifferma di li inti l-intervistor rajt, tipo, għatittina l-go-ahead dinti u għek. Għatlu għarrajt jenu, rajta ta' balajja, għaxin biex naqra kartek għandi ġima. Għatlu għarrajt jen kollossa. ċempilli għalli rajta dik għalli għarrajt. Għasħar istlena l-għek il-verita. Għatma xej ħazin, jen għatmandiċ għalfejn għot. Għatlu għarrajta jen, għalli namela, għatlu għamela. U tal-lawa, peris illi jena dik il-bicċa tlullum jiddispjaċini u għatat, daw jibatu n-nies. U ma naħsibx li kommentajt fuq, għatajġi għaxat t-sana. U le fiex taqtax qalbek, it-tatu,
Tifa, għax iġiet, mux tor taħħom, ta' ġifiri. Ġiet jisa vera dispjaċini. Dispjaċini, għax il-għax sojjien għaj dispjaċini. U sadattant t-pinġi fuq uż-zobbo. Kont vera għadni nishtiq li namel. Beċċa ta' ma' xtaqt nżomma balanċjata, to be honest, imma bil-ħajra kont nimħajjara li għadi li namel xaħġa jek. Isu wiza, di kont imħajjara li għa. Astja ma biltix. U terġa fil-bidu l-pjan kien li qabel namel daw, kont ħan namel pal tal-Mahonis. Nof switchi. U ma meltux. Għax kont għadni nibda rasi. Hawaiian, tibda rasek. Mahonis tajdilom. Mahonis, Mahonis, saw, xinu ma? Mauris. Mauris band. Fish. Dek normali nkisser il-klem, normali. Nalla, Mahonis. Ma għandi ċertifikata li għom daw Tant kisser, tant saħħarni li Hawaiians fimtu jien. Il-lossa, u ma sfimtuni daw it-tribes għalli mednej. Insomma, u pesko da nibda fil-bidu li bdejt għal-rasi, naħdem għal-rasi, għat ma jinnexxilix, da mux ħansib xogħol is-sajjen u b'dak iż-żmien it-tatu kienet. Bdejn inkwieta. Switchna ħafna. U mbagħad jalla konċ rajt, ma nafx jekk rajtux qabel jew wara dal-magażin. Kien hemm ħafna nies bil-tatus fuq il-wieġ differenti, eyebrows, kullum kien insomma ħafna. U kien għawet kellu son boċċi. Għawek, malda. Għattek għax ħagġek kissjan xtiq namel jen fuq l-eyebrows. Għattim għad nivinta pattern għalija. Tħaltant it-salsettu, niftakar. Dora, kem rama wiċċu ta' salsettu, zbub imsir. Jalla pinġejtom x'dak il-ħin, għalli xħat għamel. Għettu tini bajru. Pinġejtom lu? Jaw pinġijom li u fuq il-insej kif jemma minna li trejzjom u bata minnijom kif jamlu s-soltu, mela. Ekkienet bil-fors. Għazil dalas, jasajjetti. Ux kienet eżat qabel. Għalfe, mandu xitemi fejġejt, fiex. Jina ħagġa wahda naf, Alright. Daw ek da tipek kont ħatamel fiex. Eżat. Imma nofs. Mahonis. Għatħana mel-sajjetti. Għatħalli jekk just in case ma naqbaġ bil-xolti għaj. Għattu jkolli neġa tħon naħdem ma' n-nis. Daw jgħinu. Għalli assistant tal-laxxar tajnejja. Fuq is-sibida. Għat nistant tal-laxxar tajnejja u nattijom. Xċetu ħana mel ma' wicċi. Bħadġi zopp. Nofsam ħazina xogħol. Nofx il-mur tajjeb ħafna interview. Sajjetti ma' wicċek. Nof zopp u nof zbajda. U bad, fiex ġiri, għaxi darba għadim ma' Le, bad, niftakar xintħolt id-dar. Dar, missiri kellu tatus. Xirra li tajnejja għall-isset għazzes l-alla. Għalla ġibet wahda, għalla. Ma tikorrek, dizzet sema, għalla muxat, għalli għandi tatus, għalli għatmet l-ek xell, għalli misset id-dar dalla. Għetlu teċ ma tindaħax. Għetlu mux fuq uċi, għamilda mux fuq uċi. Għallu għamalli trik. Għamillu l-batrit inti. Għamalli trik. Imma proset fish, insomma. Proset, thank you tal-li ġejt fish. Thank you lilkom. Nofs il-program kontri edjen. Mandeġ nifem, għax il-fish xosti jirrakonta fit-tul. Ej, wow, bid-dettal, jew bid-dettal, jew. Li tant inħob nid-detta, li ġili sħab, fish, l-ossa. Taf kemm il-eksejja, għax għed nispeka bid-detta, imm il-eksejja.
konna gżira spiċċajna buġibba. Taf kien fadlinna l-materjal tal-li għaw il-fix. Kiena tfadda. Għanna li raqqat fil-da kien hemm tal-irqat u ekku. Eżatt. Imma sa' memx ta' Nerġaw nġibu. Darbohra. Namlu għana, għawem ħafna xinajdu. Nejwa, nerġaw nġibu fix. ħafna. Ringrazzjaw l-sponsor, għanibdaw l-sponsor, s-san ringrazzjaw. Għaxri t-semmi xattu. Tija. Mela, ringrazzjaw l-sponsors li jieħdu sibna ta' kull poddata li namlu l-Sotto Zero għal li kelli ġibinna u għek, donuts, croissants u for the sweet tooth u coffees u nirringrazzjaw l-A2Z li juħsibna tech u għall-air conditioning u koll nirringrazzjaw l-Olympus li juħsib l-audio Olympus Music li juħsibna l-audio għanna Rodecaster Pro 2 Shure Microphone Stand Rafa Matt Photography għal kull tip ta' ritratt li għandkom bżon bażikament. Għanna l-online intimates li if you want something naughty and nice. Exactly. Online intimates istaw fitxuhom u l-Patrick Prince li huwa wieħed mill-ġodda magħna The Case Factory aktar dettalji jsibhom ukoll cool custom made tal-ostjaw covers tal-mobile, phone cases. Ħad pjaċir, naħseb semmejtu kħat, iba ta' semmejtu kħat. Ħad pjaċir fi xija. Ta' vera. Inti tissemmi xaħat, tu. Ta' vera, ejwa, audio system Malta. Tabu ta' xol, Lele, zonna, għara mux għalla jkun hemm xi balla mistednin li jihdu for granted li ħajġu jgħodu jisemmu l-sponsors tagħhom. Ma dax jaħdem magħhom, right? Dak iġiex imkisrin li kelmuna, jew m'għandu xaqsa. Le, dak wieħed minnhom tal-band li ħor ħabib tiegħi ġili x'naf flimkien u hekk. U min kien hemm iktar ostja? Tu flimkien kif? Naf flimkien, iwa, leġir, għadna fuq xuqaw. Iwa. Għax għandna sodda minn dawk ta' fuq u isfel. Mhux fuq xulxin tiġi. Imma żewġ teħbib li tissemmi semmihom bisimhom? Il-Pol, mela, il-Pol Polandiż, il-Polandiż. Il-Polandiż, imma żomm naqra. Polandiż, Pollak. Il-Pollak. Il-Pollak li għattejt inti ma tani xejfu, ek fiex Vera. Bokka buntu fil-talos. L-Inglisi faħru. Kafka mandu drums. Min dawk li jibdilek storja romantiku, I've known fish since 1974. Ma anyways. Insomma, il-ġesimom Dominku u Steve il-chef, insomma, ħafna ħabib tiegħi. Proset, guys. Love you all, u familja, insomma, l-kulħadd. Intom U lilkom proset. Thank you, Lira. Ta' naqrad bissima li jetta tonnis, u daw li jkunu naqra tuħom ċans, jiġu mażmin. Jiġu mażmin. Kollox tidra fit Pal kollox proset fish. Guys, thank you very much. Thank you lil-fish darbohra. Ma ninsewx follow jana fuq socials, please. YouTube, Facebook, Instagram, kullimkien. Patreon.com, Bite to Bacon, guys. Thank you very much. Narawkom għad-darba li ġejja. Good day. This